Il-ħaddiema tal-gvern li ntbagħtu biex jagħmlu xogħol fuq il-każin nazzjonalista taż-Żurrieq fuq ordni tad-deputat Tony Bezzina kienu imwerwrin. Dan jirriżulta mix-xhieda li l-istess ħaddiema taw quddiem il-bord ta' investigazzjoni li kien inħatar wara li fl-2012 il-ġurnal Kulħadd żvela l-istorja għall-ewwel darba. Fl-orizzont tal-erba' komplew ikunu żvelati siltiet mir-rapport ta' dan il-bord, rapport li kien inżamm moħbi fi żmien amministrazzjoni preċedenti. Huwa minn dan ir-rapport li jirriżulta li quddiem il-bord wieħed mill-ħaddiema qal li kien jinsab imwerwer minħabba l-possibilità ta' xi vendikazzjoni. Il-biża' minn vendikazzjoni issemmiet iktar minn darba. Lil-ħaddiema is-segretarju permanenti staqsihom iktar minn darba dwar x'kien ġara u staqsihom x'kien jiġri li kieku ma marrux. Min jaf xi vendikazzjoni, wieġeb is-supervisor tal-ħaddiema li f'mument ieħor qal li l-bambin biss jaf x'kien jiġri kieku ma bdewx l-istruzzjonijiet li ħarġu mingħand Bezzina. Il-fatti ġodda li qed jirriżultaw mill-inkjesta ftit li xejn iħallu dubju dwar jekk ix-xogħol il-ħaddiema għamluhx b'mod volontarju minn qalbhom kif kien ipprova jagħti l-impressjoni Tony Bezzina. Impressjoni żbaljata tant li l-ħaddiema għamlu wkoll dikjarazzjoni li tgħid li meta ffirmaw dokument li jgħid li x-xogħol għamluh b'mod volontarju dan għamluh biss għax kienu mġiela. Fil-fatt jirriżulta li kien Tony Bezzina stess li ttajpja l-kontenut u li sejħilhom fl-uffiċċju tiegħu biex jiffirmawh. Bħalma kienu mġiela jiffirmaw affidavit għand notar ġurnata wara.